Bilan li l-integrità tal-isport tiġi mħarsa, is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima nieda konsultazzjoni pubblika dwar liġi li mistennija tħarrax il-pieni għal min jinqabad bil-korruzzjoni fl-isport. Bħalissa hemm liġi dwar ix-xiri tal-plejers li għaddiet mill-Parlament fl-1976. F'dan il-kuntest, is-Segretarju Parlamentari saħaq li l-Gvern ħass jeħtieġa li jaġġorna sew il-liġi biex tilqa' l-avvanzi teknoloġiċi li saru fl-isport. Spjega li l-pieni f'din il-liġi mistennija jiżdiedu sa massimo ta' 2 ħabs u potenzjalment 5 snin ħabs f'każ li xi ħadd jinstab ħati ta' korruzzjoni f'każ gravi. Hawnhekk Clifton Grima sostna li każijiet gravi jinvolvu l-lob man-nazzjonal. Żied jgħid li apparti l-pjena karċerarja hemm ukoll multi għoljin għal min jinqabad bil-korruzzjoni fl-isport. Fil-fatt li jkollu li jsir mit-tixħim jew ir-ranġar tal-lob jiġi konfiskat fil-waqt li jekk dan ikun żgħir il-massimu tal-multa saħansitra titla' l-150,000 euro. Fuq kollox kif jispjega s-Segretarju Parlamentari, din il-liġi se tagħti s-saħħa lill-qrati għax se twessa l-ġurisdizzjoni marbuta mal-isport. Aħna qegħdin naraw illi nevolvu mill-aspett ta' ġurisdizzjoni kif kien mifhum 40 sena ilu għallum il-ġurnata fejn bl-avanzi teknoloġiċi li qegħdin isiru qegħdin naraw illi nagħtu l-għodda lill-awtoritajiet Maltin sabiex possibilment ikunu jistgħu jibdew proċeduri kontra kwalunkwe individwu jew organizzazzjoni illi jippruvaw jimmanipulaw avveniment sportivi ġewwa pajjiżna u l-pulizija tkun tista' tieħu dawn il-passi propju fi kwalunkwe parti tad-dinja. Intant din il-liġi mresqa għal konsultazzjoni tfasslet minn task force imwaqfa kontra l-korruzzjoni fl-isport. Fost l-stakeholders kien hemm l-assoċjazzjonijiet tad-dixxiplini sportivi li għandna f'pajjiżna. Is-Segretarju Ġenerali għall-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol, Angelo Ketkuti, saħaq fuq l-edukazzjoni li ssir mill-MFA fuq il-plejers u anke dawk li telajn biex ikun hemm ambjent sportiv b'saħħtu. Il-konsultazzjoni se ddum miftuħa sal-4 Ottubru li ġej u d-dokument tal-abbozz ta' liġi jista' jitniżżel minn fuq l-internet. Fid-dawl ta' dan, is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima temm jappella biex kulħadd jieħu sehem fil-konsultazzjoni ħalli ma nitilfux il-gost u s-sabiħ tal-lob sportiv. Aħna din inqedwa quddiem il-pubbliku ġenerali sabiex kemm jista' jkun ikonna opinjonijiet aktar usa, angulaturi aktar usa, sabiex aħna nassiguraw illi b'din il-liġi nkunu qegħdin norqtu bażikament kull realtà ta' kull dixxiplina sportiva ġewwa pajjiżna.